Hawnhekk tani direzzjoni għal ħajti ma kontx naf se naqbad nagħmel kieku ma ngħatajtx għajnuna mill-Fondazzjoni Mid-Dlam għad-Dawl. Stqarr dan Evgeni Petrov, Bulgaru ta' 31 sena li għadu kemm skonta sentenza ta' priġunerija. Petrov qed jgħix f'waħda mir-residenzi ta' din il-fondazzjoni f'Bormla. Jgħid li f'din ir-residenza mhux biss qed isib saqaf temporanju, iżda anke servizzi ta' għajnuna psikoloġika u opportunitajiet ta' xogħol. They are providing me the place to live. They're giving me food. They're helping me even with my financial costs like bus and food supplies from the store. Il-Fondazzjoni Mid-Dlam għad-Dawl tagħmel xogħol li jiswa mitqludeb ma' priġunieri fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, kif ukoll moħrajn li jkunu skontaw is-sentenza u jerġgħu lura fis-soċjetà. George Busuttil, il-kap ta' din il-fondazzjoni, saħaq li huwa importanti li l-għaqda ma taħdimx biss mal-priġunier imma wkoll mal-familja tagħhom. Ħdimna kemm ma' priġunieri fil-ħabs kif ukoll ma' familji tagħhom fuq barra. Għax aħna nemmnu li l-priġunier huwa importanti li jżomm relazzjoni tajba mal-familja tiegħu. Fondazzjonijiet bħal dawn jirrikjedu riżorsi finanzjarji b'saħħithom u għalhekk il-Gvern jagħmel tajjeb għal parti mill-finanzjament ta' tmexxija ta' din ir-residenza. Fil-fatt il-Ministeru għas-Solidarjetà Soċjali ffirma ftehim 3 snin li ġejjin u permezz tiegħu il-Ministeru se iħallas sa massimu ta' 63,000 euro. Il-Ministru Falzon fisser il-ħidma tal-Fondazzjoni bħala waħda pożittiva u li l-Gvern jemmen fiha. Aħna nemmnu illi bniedem għandu jingħata t-tieni ċans, imma ovvjament mbagħad nistennew illi dak li jkun ngħata t-tieni ċans jipprova lis-soċjetà li reġa' ħareġ fiha illi kien denju tagħha. Apparti ir-residenzi l-Gvern se jinsa biex l-eks priġunieri jingħataw servizz ta' counseling biex jgħinhom jintegraw fis-soċjetà. Għal dan il-għan il-Fondazzjoni Mid-Dlam għad-Dawl taħdem ma' aġenziji oħra fosthom l-appoġġ u s-setqa biex tilħaq dan il-għan. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.